Dan huwa video fuq Platz Spaghetti Intin. Ħan ispjega. Il-proġett tal-Junction tal-Marsa da li fih ħafna flyovers jishom spaghetti hekk. It-Times of Malta sabet u żvelat illi fih xamma tinten ta' korruzzjoni. Ħan ispjega. Fit 2017, ftit wara l-elezzjoni, il-Gvern ħareġ it-tender għal dan il-famuż proġett tal-flyovers tal-Marsa. Il-kuntrattur ibda jappplikaw hekk u kważi sena wara fit 2018 tħabbar il-tender rebħitu kumpanija Torka. Jisimha Ayhanlar Yol Asfaltlama. Kien tender ta' 40 miljun. U t-torok daw jaħdmu hawnhekk. Sissa da kollu konna nafuh. Imma issa skoprejna u żvelajna żewġ affarijiet kbar ġodda. L-ewwel, il-kumpanija Torka kienet qed falli. Dawn ma kinux nies inkompetenti, hekk kienu jafu x'qed jagħmlu, kienu ilhom jagħmlu t-toroq fit-Turkija u f'pajjiż oħrajn, xogħolhom kien jaf jagħmluh tajjeb. Imma meta applikaw għat-tender kienu kważi se jfallu. Ċansis huma li applikaw għat-tender għax kienu qed mill-aħħar ċansijiet li kellhom biex jisalvaw il-kumpanija. U t-tieni, it-toroq kien qed jgħinhom Yorgen Fenech. Dawn kienu ftehmu ma' Yorgen Fenech li jekk jgħinhom jirbħu t-tender u jirbħuh itoħ żewġ miljuni. Success fi jgħidu l-għam normali għamlu għafna u fija fissa ma fija xejn ħażin s-saċ. Inti tiftiem ma xaħat, tgħidlu jgħinek tirbaħ kontrat u jekk tirbħu ma tiddiħ xi ħaġa bħala ringrazzjament jew bħala commission, whatever. Il-problema tkun jekk inti tkun qed tapplika għall-tender tal-gvern, jekk dak ix-ħadd li qed jgħinek ikun ħabib ħafna tal-gvern tal-ġurnata. Allura jibdew ixellulek il-bozz sħomor li forsi tal-persuna li qed jgħinek mhux sempliċiment qed jgħinek imma qed jirranġalek biex tieħdu int anke jekk ma ħaqqekx. Insomma, għalla jbirek il-bumping bee, il-kontrat ħadħum. Daqet nitkellmu 2018. Daphne kienet diġan atlet imma konna għadna ma nafux il-17 Black hija ta' Yorgen Fenech. Il-17 Black hija importanti għaliex meta kien se jieħu dawk iż-żewġ miljun euro. Yorgen Fenech kien se jaqbad miljun minnhom u jpoġġihom ġo kumpanija f'Malta. Ma kien se jaħbihom iġifieri, kumpanija li għandha shares fl-Elektrogas di. Imma mbagħad kien se jaqbad miljun ieħor. U jpoġġihom f'kumpanija oħra sigrita barra minn Malta. Illi kienet qed tagħmel ħafna transactions ma' 17 Black. U sakemm ma kontx qed tgħix taħt ġebla x'imkien taħt dawn il-flyovers with Mooney, jista' jkun wieħed jissopponi jissuspetta illi dawn il-flus kienu se jintużaw biex jitqasmu lil min kellu jieħu xi ħaġa. Jekk kien hemm min kellu jieħu xi ħaġa. It-toroq ħadu l-kuntratt u bdew jaħdmu fuq dawn il-flyovers. Imma il-Yorgen Fenech iż-żewġ miljuni kienu għadhom ma tawhomlux. Ix-xogħol beda u wara ftit ġimgħat il-gvern beda jinduna li jqisu x-xogħol weħel. Mar jiċċekkja u jsib illi din il-mirka kumpanija Torka kienu ddikjarawha falluta fit-Turkija. Ġiri daqs wara li ħadu l-kuntratt iddikjaraw il-kumpanija falluta bankrupt fit-Turkija. U bil-kumpanija falluta ma tistax tagħmel ix-xogħlijiet tal-flyovers. U l-gvern Malti ppanikja daqsxejn għax taf kif dawn. Il-flyovers tal-Marsa l-ikbar proġett infrastrutturali fl-istorja tal-pajjiż. U sabu ieħor malajr, Tork ukoll, jismu Robert Yildirim, biljonarju, dak kien diġà qiegħed Malta għaliex il-kumpanija tiegħu tmexxi l-Freeport. U rranġaw miegħu malajr biex ikompli hu. U kompla x-xogħol. U hu lest hija fil-fatt. Grazzi Robert Yildirim, grazzi. Imma ftit wara li Yildirim beda x-xogħol, Yorgen beda jiġri warah jiffittaħ għaż żewġ miljuni. Ftejtu żmu ħabib, jiena minn dal-kuntratt kelli nieħu żewġ miljuni. Issa laqgħet tagħmlu inti speċi tihom li inti jew. U Yildirim ma rietx. U bdew jibgħatu l-emails il-ġuġini, somma hemm l-emails, bdu jgħidu sma ħa nissugjak dak ma tiegħlix u lieħor bl-email qallu x'għamel. Ħadd titla' l-qorti u tgħidlhom li pruvajt ixxaħħam jew pruvajt tagħmel korruzzjoni u l-flus ma ħadhomx. Wara dik l-email Yorgen ma ħal xejn aktar u safenna fuq aħna il-flus ma ħadhomx. Safenna fuq aħna. Jiġifieri il-bozzot sħomor huma dawn. It-torok ftehmu ma' Yorgen Fenech illi jekk jieħdu l-kuntratt jagħtuh żewġ miljuni u dan meta Yorgen Fenech kien qrib ħafna tal-gvern. It-torok kienu se jfallu meta applikaw għat-tender u għal daqsxejn ma daħlu nixġol ħajt fl-ikbar proġett infrastrutturali fl-istorja ta' dal-pajjiż. U Yorgen Fenech kien se jaqsam dawk iż-żewġ miljuni li kien se jieħu miljun f'kumpanija għaw Malta u miljun f'kumpanija moħbija li kienet illinkjata ma' 17 Black. Ħareġ ukoll li fit 2019, meta l-pulizija mbagħad arrestaw il-Yorgen Fenech, kienu fetħu file fuq dan il-każ imma ftit li xejn imxew fuq. Imma l-intina tal-ispagetti qed ixhomuha mill-Unjoni Ewropea wkoll issa għaliex qed jinvestigaw dan il-każ il-prosekuturi ta' kontra l-frodi, l-aġenzija li jgħidula l-European Public Prosecutors Office, l-EPPO. U hekk, niġu fid-miem ta' din l-ispjega ħelwa dwar dan il-platt spaghetti, daqsxejn deserta ta' ħelwa tat-Tork.